Il-Gvern fil-budget għal-2022 nesa lill-Għawdex u lanqas biss għamel parti li tindirizza b'mod speċifiku l-ħtiġijiet għal din il-gżira. Dan qaluh l-konferenza tal-aħbarijiet id-deputati nazzjonalista Chris Said li huwa l-kelliem għal-Għawdex, il-kelliem għal-Fondi Ewropej u l-Volontarjat Kevin Kutajjar u l-kelliem tar-Riforma Kostituzzjonali u Dialogu Soċjali Joe Ellis. Chris Said qal il-Gvern Laburista bih l-unika sptar li hemm f'Għawdex bil-Gvern jibqa' jpersisti għal dan id-deal li sar l-ewwel ma' Vitals u Luma Stewart. Il-proposti tagħna dwar il-qasam tas-saħħa huma ċari. Inwaffqu immedjatament il-privatizzazzjoni tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u jerġa' jsir sptar pubbliku. Il-flus li qed jieħdu Stewart ninvestuhom fil-qasam tas-saħħa f'Għawdex. Billi nibnu sptar ġdid ta' 400 sodda, indaħlu s-servizzi kollha li hemm bżonn fosthom is-servizz tal-MRI, nagħtu s-servizzi tal-kimoterapija kollha li nistgħu nagħtu f'Għawdex, il-ħaddiema li hemm illum ma' Stewart f'dan l-isptar jiġu assimilati fis-servizz tas-saħħa ġewwa Għawdex, nieħdu ħsieb l-anzjani tagħna. Mhux bħal dal-gvern li dar tal-anzjani ħallija hemm ma komplix fansilem. Dwar l-edukazzjoni Chris Said qal sfortunatament il-Gvern ta' bissieq il dan is-settur f'Għawdex u għalhekk il-Partit Nazzjonalista fil-ġimgħat li ġejjin se jkun qed jindirizza dan il-qasam importanti. Kevin Kutajjar min-naħa tiegħu qal li kien il-Gvern tal-Partit Nazzjonalista li wellet l-idea ta' Għawdex reġjun u l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem biex it-tema ta' reġjun tingħata priorità. Pass li jmiss huwa l-għodda l-istatus reġjonali. Dal-organu illi ser ikun qiegħed jiddeċidi u deċiżjonijiet kritiċi għal-futur ta' Għawdex. U jista' jieħodhom biss nerġa' ngħid jekk ikollu s-saħħa warajh is-saħħa tar-riżorsi u s-saħħa tan-nies li eleġġuh. Aħna l-Partit Nazzjonalista għandna track record tajjeb fejn jidħol Għawdex u tmexxija l-qudiem ta' Għawdex. U tkellem ukoll dwar it-tema tal-iżvilupp f'Għawdex fejn qal il-Partit Nazzjonalista jemmen fl-industrija tal-kostruzzjoni iżda jrid li jkun hemm żvilupp pjanat. Min-naħa tiegħu Joe Ellis qal li l-Gvern sab soluzzjoni miżera għar-raba vapur għal Għawdex li huwa mikri bi 13,000 euro kuljum u qal li ma semma xejn dwar vapur ieħor li jservi għal merkanzija bil-Partit Nazzjonalista qiegħed jikkommetti lilu nnifsu li wieħed miż-żewġ vapuri ġodda ikun speċifikat għal dan l-għan. Il-Gvern Laburista iddeċida li dan is-servizz ma jagħtihx u l-appelli tagħna biex ikun hemm dan is-servizz waqgħu fuq widnejn torox u rrid infakkar il-Partit Nazzjonalista qiegħed jikkommetti ruħu fil-proposti li jagħmel illi wieħed miż-żewġ vapuri l-ġodda illi jixtieq illi jiżdiedu mal-flotta li hemm li topera bejn Malta u Għawdex ikun dedikat appuntu għal merkanzija ħalli ikun hemm servizz bejn il-port il-kbir u Għawdex. James Aronellu, Net News.